Għandi bżonn ftit għajnuna, ftit għajnuna biex nibqa' indipendenti. Issakkarnix id-dar, ħallini mmur ix-xogħol, ħallini mmur nara l-ommi għax dik importanti għalija, tajjeb. Għax jekk ma nibqax nagħmilhom dawn l-affarijiet, jien nispiċċa ġo ħabs u ma rridx inkun ġo ħabs. Sena ilu, Janet Walker ħadet l-aħbar li raġuni għalfejn tħoss sintomi f'ġisimha kienet l-isklerożi multipla li hija marda li taffettwa n-nervituri tal-ġisem. Ma TVM News qalet li trid tibqa' tiġġieled biex tibqa' indipendenti u għalhekk tappella lill-awtoritajiet biex jassistu lil pazjenti bħala fosthom fil-parkeġġ għal persuni li jisfaw b'diżabilità, bankini adekwati u binjiet aċċessibbli. Spjegat li s-sintomi ilha tħosshom żmien iżda ma rrealizzatx li setgħu iwassluha għall-MS. Ġifieri jiena xin tmissni din-naħa u miss din-naħa jiena nħoss differenti, isni isek one body and another body minn hemm bdiet. Along the years kienu jiġru li affarijiet oħra, fejn naf jien ġien inkun mexja u jtini xokk. Kemm ilha b'din il-marda, Janet tweġġa' ħafna meta xi nies jaħsbu li m'għandha xejn għax jekk ma jarawx timxi ma jindunawx bil-marda li għandha. Qalet illi kemm ilha titkellem fuq dak li għaddejja minnu huma ħafna l-pazjenti tal-MS li jibatula bid-diffikultajiet li għaddejjin minnhom. Janet tappella biex meta wieħed iħoss xi sintomi imur jiċċekkja mal-ewwel għax hi tilfet wisq ħin u issa qed tbati il-konsegwenzi. Jekk inti tħoss xi ħaġa, you need to ask for a proper MRI. Tibqax taċċetta li inti m'għandek xejn. F'Malta u Għawdex hawn mal-500 reġistrati li għandhom l-MS. Fid-dinja hawn aktar minn 2.9 miljun ruħ affettwati b'din il-marda fejn aktar minn 65% huma nisa.